Il-Kosta qegħdin jarawha imma sa issa lanqas biss joħolmu li jmissu magħha, il-ħin iridu jqattawh jaqraw, jittamaw, joħolmu li din is-saga li issa daħlet fis-seba' jum tagħha tispiċċa kemm jista' jkun malajr. U ma bkollox 47 l-immigranti li għal darb'oħra nqabdu f'nofs kwistjoni taħraq wara li l-Italja għalqet kompletament il-portijiet tagħha. Matul il-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa, is-Sea-Watch 3 li fuqu hemm dawn l-immigranti baqa' jbaħħar ftit kilometri biss il barra minn Sirakuża. Dan minkejja li l-Gvern Taljan qed iżomm miebes fuq il-fatt li l-portijiet kollha jinsabu magħluqin għad-dgħajsa ta' din l-NGO. Fil-fatt, il-Ministru Taljan Matteo Salvini reġetenna li dawn l-immigranti żgur li mhumiex se jidħlu l-Italja u lest li jagħtihom il-provvisti u l-mediċini li għandhom bżonn iżda żgur mhux se jidħlu f'port fl-Italja. Wara nofsinhar imbagħad kien hemm żvilupp importanti meta sar magħruf illi Salvini kiteb lill-Gvern Olandiż u qalilhom ċaru tont ħudu l-immigranti intom. Il-mexxej tal-Lega qed jinsisti li fl-Italja m'hemmx spazju għal aktar wasliet. Il-bastiment iżda tħalla jidħol fl-ibħra territorjali Italjani minħabba kwistjoni ta' sigurtà, peress li l-maltemp f'nofs il-Mediterran baqa' wieħed kiefer immens. Intant, diversi rapporti qalu illi sindki ta' numru ta' blitz qallin, inkluż Palermo, kienu lesti li ospitaw lil dawn l-immigranti. Din id-deċiżjoni tpoġġihom f'konfront dirett ma' dak il qal id-Deputat Prim Ministru.